Il-grupp Brikkuni li fost il-protagonisti tiegħu hemm Mario Vella mhux se jkunu qed jieħdu sehem kif maħsub fil-Farsons Beer Festival. Dan war li għal darb'oħra Vella uża l-Facebook tiegħu biex jgħaddi kliem dispreġattiv u oxxen fil-konfront ta' min ma jaqbilx miegħu. Vella li fl-aħħar xhur assoċja lilu nnifsu mal-Front Ħarsien u DZ fost oħrajn għandu stili li jitajjar kemm jiflaħ, joffendi personalment u jixtieq iddeni lil ħadd ieħor. Ħafna bdew jistaqsu jekk għall-kumpanija bħal Farsons li tiftaħar bir-responsabilità soċjali tagħha tagħmilx sens li tassoċja wieħed mill-aqwa avvenimenti tagħha ma' dan it-tip ta' ġir. Għal-ewwel mistoqsijiet ta' one.com.mt, Farsons ipprova jiġġustifika l-aġir. In-negozjati ma' Brikkuni biex jieħdu sehem fil-Farsons Beer Festival bdew f'April ta' din is-sena u ġew konklużi fit-2 ta' Mejju, ferm ħafna qabel il-kummenti offensivi li saru fuq Facebook. Farsons tiddiżassoċja ruħha iftaħar bil-mibeda. Għal dan irċevina tweġiba li Brikkuni mhux se jkunu fil-Beer Festival. Il-kumpanija ftemet ma' Brikkuni li l-grupp mhux se jieħu sehem fil-Farsons Beer Festival, u ġbet il-kumpanija din id-darba.